Il-Ministru Tonio Fenek jiċħat li f'dan il-budget il-Gvern wiegħed diversi proġetti li kienu mweda fil-budget tas-sena ta' qabel imma li baqgħu ma twettqux. Għal Tonio Fenek din is-suppożizzjoni hija żbaljata. L-ewwel nett is-suppożizzjoni tiegħek hija żbaljata. Naħseb l-ewwel nett wieħed irid jifhem li budgets jiġu implementati minn sena l-oħra, l-inizjattivi li għandna dan il-budget huma ġodda. Skont Tonio Fenek l-inizjattivi fil-budget għas-sena 2010 huma ġodda. Imma fl-aħħar jiem One News elenka lista ta' wedi li l-Gvern inkluda fil-budget tas-sena d-dieħla minkejja li suppost twettqu din is-sena. Ewlenin fosthom it-twaqqif ta' Biotechnology Park. Se nniedu investiment ta' madwar 15 miljun euro fit-twaqqif ta' Biotechnology Park fiż-żona industrijali ta' San Ġwan bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern biex inkabbru ir-riċerka u l-innovazzjoni f'pajjiżna. Se jiġu wkoll integrati xi laboratorji tal-Gvern fil-Laboratorju Nazzjonali li eventwalment se jifforma parti mill-Biotechnology Park ġewwa San Ġwan b'investiment ta' 20 miljun euro. L-istess dwar il-Micro Enterprises Park li l-Gvern wiegħed kemm fil-budget tas-sena l-oħra u anke fil-budget ta' din is-sena. Nkunu qed naraw ukoll l-iżvilupp ta' żewġ Micro Enterprises Park, wieħed ġewwa il-Mellieħa u l-ieħor ġewwa x-Xewkija f'Għawdex. Sħubija mas-settur privat intelqu żewġ Micro Enterprise Parks ġewwa l-Mellieħa u x-Xewkija Għawdex. Imma l-Tonio Fenek dan huwa biss lob tal-Oppożizzjoni Laburista. Le, ġifieri naħseb jiena jekk intom jekk l-Oppożizzjoni tajjeb trid teda b'dan it-tip ta' lob, il-Gvern għandu ħafna iktar xi jagħmel biex joħloq ix-xogħol fil-pajjiż. Bħalissa f'pajjiżna hemm aktar minn 7,000 persuni bla xogħol. Skont l-Unjoni Ewropea matul din is-sena l-impjiegi f'pajjiżna naqsu b'1300. 2 minn kull 10 ħaddiema għandhom xogħol part-time bħala x-xogħol ewlieni tagħhom.